Xahar wara l-ieħor, l-għoli tal-ħajja qed ikun ta' pis għal ħafna ħaddiema, anzjani, familji u pensjonanti. Pis li qed iwassal biex wieħed bilkemm jirnexxielu jlaħħaq bil-paga sal-aħħar tax-xahar. Tmur fejn tmur, dan it-tħassib jinsab fuq fom kulħadd, kif ikkonfermajna l-erba' filgħodu meta żorna t-toroq tal-Belt Valletta. L-għoli tal-ħajja taffettwak lilek? Tiffetwani xi ftit. Hemm ħafna differenza. Taffetwani, ma mhux daqshekk. Ħafna. Bliema mod. Xim bil-pensjoni, u kollox jolaw, minna li qed xi ħaġa l prezzijiet. Ma toqgħodx tistaqsi kemm, għax jolew bladdoċ qegħdin. Kulħadd taffettwa kollox tila. Nara żieda. ċajta, laqas nistawla. Kultant immunni xi ħaġa, jgħid li 10 euros, 15 euros, ngħidu daw. Ma tafx li dawola u dawola. Ħafna ninduna li jolew, imma xi trid tagħmel tixtrihom u trid. Fetwana ħafna jiena pensjonanta u kollox jola u mhux biftit qed jolew l-affarijiet. Meta staqsejna lil nies jekk hux qed jiċċaħdu minn affarijiet li qabel kienu jixtru, ħafna saħqu li qed joqogħdu iżjed attenti x'affarijiet jixtru. Iċċaħat forsi minn xi affarijiet li qabel kont tixtri? Forsi tnaqqas ċertu affarijiet li mhux daqshekk bżonn jużi biex tixtri oħrajn. Ħafna kollin konċett, nibda mill-ħobs, gallettini, das, ħaġejjen, kollox, laħmijiet, ħaxix. Eta noqgħod attenta kif x'nonfu. Jew waħda nix, qed tifhem, għasla ħaq l-pensjoni jien. ċertu kapriċċi, fim? Tittoqgħod naqra lura. Istiba diffiċli, ma nkollok ma tittiġbida inti il-ħajja, tajt, hekk qabel konna nagħmel darba fil-ġimgħa ġien nagħmel darbtej. ċertu affarijiet tiċċaħħab bil-fors minn ma trid. U mistoqsija jekk iħossux li hemm bżonn xi forma ta' għajnuna mill-gvern, kulħadd kelma waħda li l-gvern irrid jgħin lin-nies illum qabel għada. Taħseb li forsi hemm xi bżonn ta' forma ta' għajnuna? U mela m'hemmx. Anka meta kien hemm naqra qabel, ma tlaħħaqx. Hekk ma jżidniex ta' nies, ma nixux. Għalmenu minn 1000 euro. Ma nixux. Forget it, forget it. Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika matul din il-ġimgħa ikkonfermaw żieda ta' aktar minn 5% fil-prezzijiet ta' prodotti tal-merċa. Żieda li ċertament irrifletti r-realtà tal-ħajja li l-poplu qed ikollu jħabbat wiċċu magħha meta joħroġ jixtri. Apparti mill-ikel, hemm żidiet kbar li qed jidhru fil-prezzijiet tal-mediċini u anke fil-prezz ta' prodotti tal-ħasil. Dan flimkien mas-serq ta' miljuni mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma li qed jittieħdu mill-bwiet tal-familji xahar wara l-ieħor.